soppa tal-ħut bil-krema u s-safran. Jiena Nil u f'dil kampanja ġemma ħankun qed nurikom kif bi pjan u mingħajr infiq żejjed nitsu nagħmlu ikla bnina għal kull okkażjoni. Għalih għandi bżonn dawn l-ingredjenti. Għandi bżonn is-salamun, il-gambling, mussels, imbit abjad, krema friska, basal żejt, tewm, safran u wkoll għandi bżonn xibt jew kif tafuh forsi iktar id-dill, busbiż u lumija. Ħanibda r-riċetta billi nitfa' l-istokk li ħanamlu mill-qxur tal-gambling. Għandi bżonn ovvjament huwa nqaxxar il-gambling u nżomm il-qxur tagħhom. La darba qaxxarna il-gambling, ħanaqbad kazzola u nitfaħħa fuq nar baxx. Maqxur tal-gambling ħanżid biċċa busbiża u żewġ basliet minn daw iż-żgħar. Ħabba li ħajkun stokk, m'hemmx għalfejn qattawhom żgħar. Jew nkella xi mod partikolari. U nżidhom fil-borma żgħira flimkien mal-qxur tal-gambling. Ħanejnhom bi ftit żejt ta' żebbuġa u ftit melħ u ftit bżar. Sadattant, ħanaqbad il-gambling. Ħaniftaħhom dal-mod u ħannatfilhom il-biċċa tan-nofs. Għal il-biċċa xogħol tajjeb li tużaw sikkina rqieqa u taqta'. Ħankella tispiċċaw b'germu il-gamblu kollu. Żidlu madwar 400 ml ilma mal-qxur tal-gambling. Intellaw temperatura biex jiftaħ baqbaq u mbagħad imbaxxulu nħalluh għaddej għal madwar 3 kwarti. Ħanaqbad is-salamun, ħantajjer il-biċċa ta' fuq biex tiġini iktar pulita u ħanoħroġ biex tej sbieħ. Mela qattajna l-ħut u sarattant għandi borma fuq in-nar tisħon. Ftit melħ u ftit bżar, żejt ta' żebbuġa u ħanxawwad l-ewwel min-naħa tal-ġilda. Il-gambling ukoll. Sakemm qed isiru ħanqatta' bassla u tewma rqieqa. Libt is-salamun min-naħa l-oħra, m'hemmx għalfejn isira kollox, kull ma rrid inxawtu min-naħa ta' barra miż-żewġ naħat. Ħanneħħi wkoll il-gambling u ħanbaxxi n-nar kemm jista' jkun. Ħanqatta' ftit tewm ukoll ħanieħu biċċa busbiża żgħira u ħanżidu fl-istess xaħmijiet li għad fadal fil-borma li fija sajjart is-salamun u l-gambling. Ħanqalbu sew, imbagħad ħantih ftit inbit bajda. Ħanżid is-safran u ħanħallih fuq temperatura baxxa ħafna. Dal-brodu fadallu nofsi oħra. La jkun sar, naddih bi blender, insaffih sew, tajjeb biex nieħu biss il-meraq u nżidu ma' dan l-istuffat li tintella bis-safran. Il-brodu tal-gambling għaddejtu b'hand blender u issa ma jonqos inżidu ma' dak l-istuffat li jentella ta' safran. Passatur dejjem illa li il-biċċiet tal-irrus tal-gambling xorta għadhom hemm. Allura nżidu f'dan mod. Ħanżid ftit oxra tal-lumija. U nħallih ftit ħin oħra sakemm jinġibed iktar. La darba naraw li l-brodu naqas bin-nofs, kull ma jonqos huwa li nżid il-krema. Ħanbaxxilu, imbagħad inżidu l-krema. Fl-aħħar, kull ma jonqos huwa li nżid il-mussels u nħawwadhom fil-brodu. Ħanżid ix-xibt u ħanibda naqleb. Tinsewx tal-platt jista' jisserva kif bħala l-ewwel platt, jew nkella bħala platt ta' bej l-ewwel wieħed u l-platt prinċipali. Kull ma jifdal huwa kemm inżejnu. U nistgħu nservu. Tinsewx, pjanaw tajjeb, onfqu bil-aqal u kħulu tajjeb dejjem.